Żvelati aktar kuntratti li ngħataw b'direct order lill-kumpanija li kien involut fiha l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qabel l-elezzjoni ġenerali. Minn barra l-421,000 euro li l-Europa Research and Consultancy kisbet f'kuntratti mill-Gvern, ħadet ukoll b'mill-inqas 50,000 euro oħra b'direct order minant id-Dipartiment tas-Sajd. Għaldaqstant jirriżulta li l-kumpanija li tagħha Simon Busuttil kien direttur ħadet ftit inqas minn €900,000 euro f'konsulenzi. Kuntratti baqgħu jingħataw anke meta Busuttil sar viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. F'din il-kumpanija kien hemm ukoll il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Stefano Mallija. Sa issa l-kuntratti kollha żvelati ħarġu minn ministeru wieħed propju dak immexxi mill-eks Ministru George Pulicino. Eventwalment Pulicino kien appoġġja lil Simon Busuttil għal ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Waqt il-programm Xarabank Busuttil der maħsud meta l-Prim Ministru tkellem dwar dawn il-kuntratti. Qed iħawwad il-Prim Ministru. Ħafna Jekk jogħġobkom, qed iħawwad bejn kompetenza u bejn li tintażel wara kompetizzjoni. Jumejn wara din id-dikjarazzjoni, Joseph Muscat kien stqar li Simon Busuttil kien qed jikdeb meta qal li ħal kuntratti b'kompetizzjoni. Żied li għandu jerfa' responsabbiltà politika ta' dak li qal hekk kif eluf ta' euro ingħataw b'direct order. B'reazzjoni għal dan, Busuttil wieġeb biss li huwa regressiv illi l-Gvern jattakka b'dan il-mod lill-Oppożizzjoni.